Min Jannar li ġej il-benefiċċju għal persuni li għandhom diżabilità severa u assolutament ma jistgħux jaħdmu se jiżdied minn €140 għal €150 fil-ġimgħa. Ħabbar dan il-Ministru għall-Finanzi Kienu fid-diskors tal-budget tas-sena d-dieħla li stqar li minn barra din iż-żieda l-iskema se tiġi estiża għal 600 persuna oħra. Il-Ministru Kienu ħabbar ukoll żieda ta' €5 oħra fil-ġimgħa fil-benefiċċju għat-tfal b'diżabilità. Qal li wara li fl-2014 il-Gvern żied dan il-benefiċċju minn ftit aktar minn €16 għal €20 fil-ġimgħa, mis-sena d-dieħla ir-rata se titla' l €25 fil-ġimgħa u minnha se jgawdu madwar 1400 tifel u tifla b'diżabilità u l-familji tagħhom. Il-budget tas-sena d-dieħla jestendi wkoll l-allowance għal carers illi jieħdu ħsieb l-anzjani. Qal li mis-sena d-dieħla tibda titħallas l-allowance tal-carers lil persuni miż-żewġa li jkunu jgħixu taħt l-istess saqaf mal-anzjani jew anzjana. Dawk li japplikaw biex jieħdu ħsieb anzjan jew anzjana ta' 85 sena se jingħataw il-benefiċċju awtomatikament. Il-Ministru għall-Finanzi ħabbar ukoll żieda fl-eżenzjoni tat-taxxa għal €2000 għal dawk li jagħmlu pensjoni privata. Il-budget tas-sena d-dieħla jipproponi wkoll il-ħruġ tal-bonds għall-anzjani li matul din is-sena gawdew minnhom aktar minn 14,000 anzjan u anzjana.